Minn batteriji użati jixel id-dar kollha. Ħafna jaħsbu li batteriji użati huma tajbin biss biex jiġu riċiklati, però dan mhux minnu. Xhieda ta' dan huwa Rodrik Buġejja, perit li minn meta kien żgħir kien jaffaxxina ruħu b'affarijiet elettroniċi, tant li llum irnexxielu jibni sistema ta' dawl li tiġġenera enerġija għad-dar kollha u li hija magħmula mill-batteriji użati. Kruta One News ġietu kurzità u wasla sad-dar tiegħu fl-imġar. Rodrik urina l-apparat kollu li juża biex l-ewwel jittestja batteriji komuni li jġib minn apparat elettroniku u jara jaħdmux jew le. Minn hemm il-batteriji tal-istess voltaġġ jitpoġġew għalihom u jibda il-proċess biex jiġġeneraw id-dawl. Interessanti li wieħed jinnota kif dak kollu li juża Rodrik huwa magħmul bl-idejn u tgħallem kollox minn videos li jara. Mal-mikrofonu tagħna Rodrik qal kif 8 snin ilu nibtet din il-ħajra fih li mhux biss juża l-batteriji għal affarijiet żgħar bħal speakers u torches, imma ried jespandi dan il-passatemp għal xi ħaġa li hija sostenibbli u li trendi l-qlieħ. 8 snin ilu kont qed nara YouTube channel u ovvjament ħajjarni għax kienet idea interessanti ħafna, ovvjament li toħloq xi ħaġa jew tixel id-dar billi tuża skart la Maltija hija xi ħaġa sabiħa u ovvjament bil-mod il-mod bdejna nġemmu il-batteries, bdejna nittestjawhom, bdejt nitgħallem ukoll fil-proċess u sakemm wasalna f'dal punt. Biktar minn 3200 batterija waraha, Rodrik Buġejja spjega l-proċess ta' kif taħdem din is-sistema. Fuq il-bejt huwa għandu 24 pannella li tiġġenera d-dawl bix-xemx. Dawn jiċċarġew il-batteriji u bekk jiġġeneraw id-dawl fid-dar. Bażikament il-pannelli nibdew il-pannelli jiġġeneraw id-dawl bażikament għandna inverter wara dal-ħajt li jaqleb id-dawl tal-pannelli biex jiċċarġa l-batteries, u mbagħad mid-dawl tal-batteries ovvjament naqalbuh nerġgħu lura għad-dar. Ġif bażikament from DC to AC. B'din is-sistema Rodrik huwa indipendenti mid-dawl tal-gvern b'enerġija sostenibbli li ftit fix-xitwa meta t-temp ma jkunx jippermetti. Spjega wkoll li bl-ammont ta' enerġija li jipproduċi jagħti lura 3600 kW ta' dawl lura lill-gvern. Dan huwa l-massimu ta' dawl li dar tista' tagħti lura minħabba raġunijiet ta' sigurtà. Mela bħalissa qegħdin fully independent mill-gvern jew min isibu wkoll bħala off-grid system, bħalissa jilna qisu minn Mejju s'issa. Ovvjament imbagħad fi żmien ta' xitwa peress li x-xemx tibda tnaqqas tkun ix-xita u l-ġurnata tkun iqsar, naqilbu ġeneralment jisu b'imħetu ieħor 12 hours fuq il-battery su 12 hours fuq il-gvern. Sa dan it-tant Rodrik urina wkoll quad bike li rinova u stess biex jiġi wieħed elettroniku. Avvolja l-proċess kien wieħed daqsxejn rigorus, issa dan il-quad bike jaħdem ukoll bil-batteriji u ma jiġġenera l-ebda emissjonijiet fl-arja. Għalilna li iktar kemm jgħaddi żmien dan il-proċess qed isir aktar komuni, però trid tħalli żmien jgħaddi biex tibda tara il-frott ta' dak li tkun bnejt. Fl-aħħar il-Perit Buġejja temm jgħid li l-ħolma ta' ħajtu hija li meta jkollu d-dar personali tiegħu irid li jkun kompletament indipendenti mill-gvern, però l-isfida hija akbar biex jibni sistema aktar kbira u effiċjenti. Ovvjament il-pjan f'moħħi huwa fl-aħħar mill-aħħar kieku jkollu d-dar tiegħi ovvjament li ħankun qed ukoll totally imma off-grid mhux partially off-grid ġifieri ovvjament biex inkun hekk is-sistema trid tkun ħafna ikbar biex inti kemm jista' jkun qatt ma tnaqqas il-batteries mal-argument sa 0%.